Fid-dibattitu bejn iż-żewġ mexxejja politiċi ħarġet differenza ċara. Prim Ministru konvinċenti li jaf kif se jinċentiva lin-nies u kap tal-Oppożizzjoni li jrid inaqqas biss it-taxxi għal min jaqla l-iktar u 96% tal-ħaddiema se jmorru war b'dak li qed jipproponi hu. Saqsieni aħna hux se nżidu t-taxxi, mhux tal-li mhux se nżiduhom, tal-li aħna mpenjajna ruħna b'mod ċar li jekk ningħataw il-fiduċja se naqsu il-pis tat-taxxi kemm għan-negozji tagħna u mingħajr ħafna termini u kundizzjonijiet kif wettu intom minn 35% għal 25%, kif ukoll ir-rata ta' taxxa ta' ħaddiema b'mod u manjera illi nibqgħu nagħtu lil ħaddiema tagħna traħħis tat-taxxa ta' medja ta' 300 euro fis-sena. U se nkunu qed ngħinu mhux kif qed tagħmlu intom lil min jista' l-inqas se ngħinuh l-iktar. Taħt il-proposta tagħkom 96% tal-ħaddiema tagħna imorru għar igawdu biss 4%. Taħt il-proposta tagħna igawdi il-pajjiż kollu. Fl-aħħar dibattitu politiku din id-darba tal-Awtorità tax-Xandir, Bernard Gregg baqa' ħares lejn il-passat u moħħu f'25 sena ta' gvernijiet nazzjonalisti. Aħna għandna iva partit maqut, partit kredibbli, partit il-renda, partit il-litak, mhux biss fl-aħħar snin meta konna aħna fil-gvern 25 sena, imma anke meta aħna jekk Alla jrid bil-fiduċja tagħkom inkunu nistgħu immexxu dan il-pajjiż. F'dibattitu ta' kważi sija u nofs, Bernard Gregg baqa' ma qalx kif se jżid il-pensjonijiet fil-waqt li Roberta Bela semma żidiet li ta' sena wara l-oħra lill-pensjonanti u kif se jerġa' jżidu minn tal-inqas 15-il euro fil-ġimgħa jekk jingħata l-fiduċja. Għal-weda tiegħu tas-suppost setturi ekonomiċi ġodda li jrid joħloq Bernard Gregg, pronta kienet it-tweġiba f'waqta tal-Prim Ministru Dr. Roberta Bela. Is-sib biss jiena ltqajt mal-komunità kummerċjali li taħdem fil-metaverse, li taħdem fid-digital gaming, li taħdem fl-esports. Qalu li biex ngħaddilek messaġġ sur kap tal-Oppożizzjoni. Qalu li il-kap tal-Oppożizzjoni jitkellem. Aħna lna nwettqu. Semma li ma ħloqniex setturi ekonomiċi ġodda, ħantik ftit xi ħloqna aħna. Biotech, medical technology, biopharma, AI, natural language processing. U jista' jkun titwemmen inti li aħna ma ħloqniex setturi ġodda meta il-ġid nazzjonali minn ftit aktar minn 7 biljun euro fis-sena fl-2012. Fis-sena li għaddiet fl-2021, is-sena ta' pandemija qed nitkellmu, aktar mill-irdoppja għal 14.5 biljun euro. Il-Prim Ministru kien ċaru sod waqt id-diskussjoni fuq l-ambjent fejn issemmew qatt ta' inċentivi li beda jagħti gvern immexxi minnu favur l-elettrifikazzjoni tal-vetturi u l-pjan proposta 700 miljun euro fi spazji ħodor fl-ibliet u l-irħula Maltin. Fuq kollox fid-dibattitu ġie nnutat kif fuq naħa hemm Bernard Gregg li jikkastiga u mhux inċentiva u Roberta Bela li bħalma għamel waqt pandemija jibqa' jinvesti fin-nies u n-negozji. L-ESG huma kriterji li qegħdin jiġu użati diġà f'ċertu kumpaniji f'Malta. Li ma qalilkomx il-kap tal-Oppożizzjoni issa huwa l-kriterji ESG f'pajjiżna skont id-direttivi Ewropea jgħoddu biss għal 4 kumpaniji kbar, fosthom 2 li huma banek kummerċjali. Lilkom in-negozji iż-żgħar u medji qed jgħidilkom li jrid ipoġġikom fl-istess keffa biex tgawdu mill-benefiċċji li hemm fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista tal-akbar kumpaniji ta' pajjiżna. Aħna proposta tagħna ekonomika hija li xorta se ngħinu lin-negozji tagħna biex jiġu ESG compliant fosthom b'energy audits imma ma nagħmlux kundizzjoni li biex tgawdi mill-benefiċċju ta' traħħis tat-taxxa li l-ewwel inti tittiġi ESG compliant u l-pace biex tasal għal dak il-target tittoħorġu inti. Dik differenza fundamentali.